Id-deċiżjoni tal-qorti hija daqq oħra politika għal Simon Busuttil, it-tielet waħda fi ftit xhur. Din issa qed issir problema akbar tal-Partit Nazzjonalista sakemm Adrian Delija jibqa' sieket u ma jagħmel xejn dwarha. F'konferenza tal-aħbarijiet, id-deputati Edward Zammit Lewis u Robert Tabella fissru kif il-qorti ppreseduta minn maġistrat ieħor iddikjarat il-kontra ta' dak li qiegħed jgħid Simon Busuttil. Dr. Zammit Lewis qal li din hija t-tielet telfa kbira għal Simon Busuttil u issa Adrian Delija għandu jara x'ser jagħmel għax biskit tiegħu ser ikun qiegħed jitlef il-ftit awtorità morali li baqalu fil-Partit Nazzjonalista. Dan huwa biex ngħidu hekk it-tielet knockout legali li ħa Simon Busuttil fi żmien 6 xhur. Ifisser li Simon Busuttil m'għandu l-ebda kredibilità, ifisser ukoll li Adrian Delija jekk se jibqa' sieket se jieħu l-pożizzjoni ta' Simon Busuttil u se jniżżel miegħu il-Partit Nazzjonalista. Ġifieri rridu naraw se jagħmel Adrian Delija, però jekk se jibqa' sieket ma jkollu l-ebda awtorità morali la fuq il-Partit Nazzjonalista u laqqas fuq il-membri tiegħu stess. Id-deputat Robert Tabella tenna l qorti ta' risposta ċara li dak li qed jagħmlu mhux xejn għajr attentati fjakki biex jippruvaw għajmu mill-mewt, rikorsi u kawżi li diġà tilfuhom. Mill-aspett legali din hija t-tielet deċiżjoni tal-qrati tagħna tal-maġistrati u tal-imħalfin tagħna illi li Simon Busuttil qed jgħidulu wieqaf spekula u dak li għandek f'moħħok ma jfissirx li hija l-verità u ma jfissirx li huma l-fatti u ma jfissirx li għandek provi. Minn aspett politiku nemmen li din hija sfida ta' Simon Busuttil li darba wara darba tibqa' jmur quddiem il-qrati tagħna, kull darba l-qrati tagħna jgħidulu m'għandux raġun qed nara l-aħħar kumment ta' Simon Busuttil wara d-deċiżjoni li ngħatat dalgħodu illi qed juri attitudni ta' sfida lejn il-qrati tagħna ta' disrispett lejn l-istituzzjonijiet ma jawgura xejn għal saltna ta' dritt li tant jipritka dwara Simon Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.